Għal ħafna persuni x-xiri ta' proprjetà hija waħda mill-ikbar deċiżjonijiet li jieħdu fil-ħajja. Għalhekk huwa meħtieġ li l-professjonisti f'din l-industrija jaħdmu b'mod etiku. Biex jilħaq dan il-għan il-Gvern nieda White Paper li għandha lan tirregola l-ħidma tal-aġenti tal-proprjetà. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera fisser kif ir-regoli l-ġodda se jnislu iktar fiduċja fis-settur. Nirregolawha billi nelevaw il-professjoni tal-estate agents. U dan se jkollhom allura jkunu liċenzjati. U se jkun hemm ukoll awtorità illi ser tirregolhom u se jkollok allura aktar kontabilità u aktar serjetà. L-idea hi li jekk inti jkollok aktar serjetà, inti tixpruna aktar fiduċja, aktar interess. Biex aġent jikseb il-liċenzja irid joqgħod għall-eżami, għalkemm dawk li ilhom jagħmlu dan ix-xogħol iktar minn sentejn se jikkwalifikaw b'mod awtomatiku. Fl-istess ħin is-sensara se jkunu eżenti mill-kwalifikazzjoni għalkemm hemm ċertu kriterji biex ma jaqgħux taħt il-qafas regolatorju. Quddiem settur li beda jissaħħaħ kienu l-aġenti infushom li talbu regoli iktar ċari, kif spjega l-President tal-Federazzjoni li tirrappreżenthom Douglas Salt. Qiegħed il-kulħadd on a level playing field, ħatolli l-livell u telimina nies li mhumiex professjonali fix-xogħolhom u naħseb bil-prezzijiet dejjem jolgħu u l-interess dejjem tikber fil-proprjetà ħaġa xira. Il-White Paper qed tipproponi li titwaqqaf awtorità li tħares lill-konsumatur u ttejjeb ix-xogħol, tinforma lill-pubbliku filwaqt li tieħu passi dixxiplinarji fejn ikun hemm nuqqas. Qed ikun propost ukoll li jkun stabbilit kodiċi ta' prattika filwaqt li jkun provdut edukazzjoni u taħriġ. U x-xerrejja x'serħan il-moħħ se jkollhom meta jiġu biex jixtru jew jikru xi post. Ix-xerrejja ħajkollhom serħan li n-nies li qed idawruhom biex juru l-proprjetà huma nies imħarġa sew fil-professjoni tagħhom li jistgħu jirrispondu id-domandi li jkollhom u li mhux se jitqu bihom. Waqt it-tnedija l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti qal li din il-White Paper għandha tittieħed bis-serjetà hekk kif issa l-aġenti se jkunu iktar responsabbli u kontabbli ta' dak li jagħmlu u jgħidu. Temm jgħid li f'pajjiżna jeħtieġ li tiżdied il-kwalità tal-iżvilupp u għalhekk il-White Paper hija fid-direzzjoni t-tajba.